ħatmu sejri waqqafna! Lilna ħatmu ser waqqafna, kien b'dan il-mod li l-kamp nazzjonalista Bernard Grek indirizza attività politika f'San Ġwan minn fin kompla fuq ir-retorika konfrontattiva tal-Partit Nazzjonalista lejn kull min ma jaqbilx miegħu. Dan id-diskors jaqgħat ma' opinjoni li l-kap nazzjonalista stess ippubblika fuq il-ħarġa tal-ħadd tas-Sunday Times of Malta. F'dan l-artiklu Bernard Grek temm jiddeskrivi li l-Gvern Laburista elett b'mod demokratiku bl-akbar maġġoranza fl-istorja ta' Malta indipendenti bħala reġim. Din ma kienx l-unika referenza għal Gvern Laburista fil-Gazzetti tal-Ħadd, kif f'opinjoni oħra din id-darba pubblikata fuq The Malta Independent kien imiss lil Kevin Kassar, ħaten Beppe Fenekadami li qabbel il-Gvern Laburista preżenti mal-Partit Nazzista Ġermaniż fl-1932. Hawnhekk ta' wieħed jifhem kif dak li ġara f'dak iż-żmien fil-Ġermanja se jkun qed jiġri f'pajjiżna għaliex fil-Gvern hemm il-Partit Laburista. L-istess stil der ukoll f'intervista li l-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista David Casa ta' lil The Malta Independent fejn kompla bl-attak fuq l-istituzzjonijiet minkejja dak li jipritka. Fil-fatt huwa stqar li kieku kien il-Prim Ministru kien ikeċċi lill-Kummissarju tal-Pulizija. Din id-dikjarazzjoni ġiġġimgħa wara li Casa qal li se jagħmel gwerra qaddisa kontra l-Laburisti. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies posthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu sajt sissa. Madankollu deputat nazzjonalista u kandidat tal-Parlament Ewropew David Aġus għamel tiegħu din id-dikjarazzjoni kif San Ġwan sostna li hu onorat li jkun spalla ma' Casa. Spalla ma' David Casa! F'din l-attività politika tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li qal li fit-8 ta' Ġunju se tibda triq għan-normalità jekk il-poplu jivvota lil Partit Nazzjonalista. Però fit-8 ta' Ġunju nistgħu nibdew it-triq lura għan-normalità. Fit-8 ta' Ġunju nistgħu nagħtu risposta.